Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u l-avukat tiegħu Jason Azzopardi qed jibqgħu jintilfu f'kontradizzjonijiet f'każ fejn qed jitolbu lil imħallef Antonio Mizzi ma jismax appell minn deċiżjoni dwar inkjesta oħra li talbu huma. Fil-waqt li quddiem l-imħallef Antonio Mizzi Simon Busuttil iddikjara li għandu fiduċja fl-integrità tiegħu, Jason Azzopardi baqa' jinsisti li jrid ikun hemm rikuża. Fil-fatt l-imħallef Antonio Mizzi qed ikompli jintalab ma jismax il-każ għax martu insertat membru tal-Parlament Ewropew tal-Partit Laburista. Iktar minn hekk Busuttil u Azzopardi isostnu li dan hu każ li għandu jkun deċiż b'urġenza. Però Azzopardi ma qabilx li l-każ jissokta fit-28 ta' Awwissu għax se jkun imsiefer bit-tefferiment spiċċa sar għal 11 ta' Settembru. Intant l-ewwel ħaġa li jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni wara li ħareġ minn awla tal-qorti fejn każ dwar talba tiegħu qed jistema' fil-magħluq kienet li tkellem mal-mezzi tax-xandir. Kien l-erba' filgħodu li l-imħallef Mizzi beda jikkunsidra din it-talba u talab li fl-awla jibqgħu biss Simon Busuttil, l-avukati tiegħu kif ukoll l-avukati tal-persuni li fil-konfront tagħhom qed isiru l-allegazzjonijiet. L-unika differenza mis-soltu għal Busuttil meta tkellem mal-medja kienet dik li minflok din id-darba kkummenta fuq l-adba tal-qorti għamel dan fil-bini tal-qorti. Intant, l-attakk ta' Simon Busuttil fuq l-imħallef Mizzi diġà ġab l-istmerija ta' bosta fosthom tal-Kamra tal-Avukati li fl-aħħar ġimgħat appellat għal kawtela u r-rispett fil-mod kif wieħed jitkellem fuq il-ġudikatura. Dan l-għada tal-ewwel kummenti kontra l-imħallef Mizzi minn Simon Busuttil. Iżda mhux huma biss ċanfru lil kap caretaker tal-Partit Nazzjonalista. Anke il-kandidat għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, Frank Portelli, kundanna bl-aħrax l-aġir ta' Simon Busuttil. Tant li wara li Busuttil ħareġ mill-qorti, Portelli reġa' kiteb fuq Facebook biex jieqaf l-attakk fuq l-imħallef Mizzi. Fil-qorti il-kap caretaker kien akkumpanjat minn Chris Sajt u Alex Perici Kalascione li it-tnejn qed jikkontestaw it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Preżenti wkoll kien hemm il-web tal-grupp parlamentari David Aġus u l-uffiċjali tal-partit Rosette Take u hemm Fenek li der li kienu hemm biex jagħtuh is-sapport morali, tant li fil-kurituri anke tabtipa fuq l-ispallej ma naqsitx. Il-każ ikompli jinstema fil-11 ta' Settembru. B'din ma kienx l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista rid jibdel ġudikant għax ma jkunx jogħġbu.